Fattur Latte kien imsawwar minn ċertu David Bach li ħareġ bl-idea sempliċi li l-affarijiet trivjali li nonfqu fuq affarijiet ta' kuljum jammontaw għal somma kbira matul il-perjodu ta' sena. Il-Fattur Latte huwa l-infiq bla ħsieb fuq l-affarijiet żgħar ta' kuljum li ma jsidux il-valur għal ħajjitna. U minħabba li l-ispejjeż ta' kuljum ta' dawn l-affarijiet huma żgħar ħafna, inti ma tikkunsidrawhomx verament bħala spiża. Ħafna minna mhux se ninnotaw dawk il-euro jew żewġ euro li nonfqu kuljum matul il-jum tax-xogħol tagħna fuq sandwich jew cappuccino, b'mod partikolari jekk dawn huma muniti. Madankollu dawn jakkumulaw fuq medda ta' sena. Pereżempju, cappuccino ta' kuljum meħud f'ħanut tal-kafè qabel ix-xogħol, ngħidu aħna euro kuljum, se jiswa madwar 220 euro. Dan huwa dak li fisser il-Fattur Latte, flus li altrimenti tista' tuża b'mod aktar produttiv jew għaqli. Dan il-calculator jippermettilek tidentifika l-ispiża tax-xiri tal-ikla ta' nofsinhar u l-kafè viżavi t-tħejja tal-ikla tiegħek. Id-dar jew, pereżempju, inti u l-kollegi tax-xogħol tiftehmu tiġbru tixtru magna tal-cappuccino u kafè. Hekk kif tibda tħares lejn medda ta' żmien itwal, ngħidu aħna sena, se jkollok fejn aktar ċar tad-drawwiet tal-finanzi personali tiegħek u kif ammonti żgħar ta' flus jitilgħu f'ammont malajr ħafna. Kif jidher hawn fuq, l-infiq ibbażat fuq id-drawwiet iż-żgħar li jsir b'mod konsistenti matul il-sena se jnaqqas sew il-finanzi tiegħek. Trid tkun taf kemm qed tonfoq fuq oġġetti li tista' tgħaddi mingħajrhom? Niżżel il-ġemma calculator tal-Latte leakage sabiex tifhem kif bi ftit bidla fl-imġiba ta' kuljum tiegħek, bħal pereżempju tipprepara l-ikrir tax-xogħol tiegħek id-dar minflok tixtrih, ikollok aktar tħul disponibbli biex tilħaq l-għanijiet finanzjarji tiegħek.